Fil-kapitali Ukrena Kiev it-tella kunċert b'mużika tal-kompożitur Malti Girolamo Abos waqt żjara li jagħmel il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici flimkien mal-kontroparti tiegħu Ukren Roslav Karandiev. Il-kunċert itella taħt id-direzzjoni tad-diretturi mużikali Maestro Nancy Milesis Romanio u wassal repertorju barokk magħmul minn kompożizzjonijiet ta' kompożituri diversi. Intant intqal kif dan il-kunċert serva ta' pass ieħor fil-kooperazzjoni fil-qasam kulturali taż-żewġ stati. F'kumment li tal-medja lokali il-Ministru Bonnici saħaq li dan il-kunċert kellu sinifikat ta' solidarjetà u sosten lejn il-poplu Ukren e kif enfasizza l-użu tal-arti u l-kultura bħala metodi oħra ta' appoġġ. Aħna ġejna hawnhekk f'Kiev biex nuru s-solidarjetà tagħna u tellajna kunċert fejn fih indaqqet mużika ta' kompożitur Malti Girolamo Abos kif ukoll kompożitur Taljan Antonio Vivaldi. Aħna nemmnu illi bis-saħħa ta' dawn il-ġesti kulturali nistgħu nkunu qrib u nkunu ta' kuraġġ u sosten għall poplu tal-Ukrajina. Il-Ministru Bonnici temm jirrimarka s-suċċess ta' dan il-kunċert e kif stqari li jintlaqa tajjeb ferm mill-awtoritajiet Ukreni li attendew għalih.